Fuq il-promontorju li hemm fit-tarf tal-Birgu wieħed isib il-Forti Sant'Angelo li jiddomina fuq il-Port il-Kbir. Fl-imoddi il-kontroll ta' dan il-forti kien jissarraf fil-ħakma sħiħa tal-Gżejjer Maltin. Tradizzjonalment, it-8 ta' Settembru kienet il-ġurnata li n-nies ċivili setgħu jidħlu fil-Forti Sant'Angelo u tradizzjoni baqgħet hekk sakemm telqu l-Ingliżi fl-1979. Tkellimna mal-kuratur prinċipali tal-fortifikazzjonijiet Matthew Balzan fejn spjegana kif qed titkompla din it-tradizzjoni illum il-ġurnata. Mindu l-post ġie restawrat u miftuħ għall-pubbliku fl-2015-2016, Heritage Malta reġgħet qajmet din it-tradizzjoni fil-fatt din is-sena hija r-raba' edizzjoni minn kemm ilu li reġa' fetaħ il-post u dan isir biex nikkommemoraw il-jum il-Vitorja, r-rebħa tal-assedju l-kbir li tradizzjonalment hija waħda mill-iktar festi popolari ġewwa Malta. Il-Forti Sant'Angelo huwa marbut ħafna ma' din il-festa. Għalhekk il-ħadd li ġej Heritage Malta ħasbet biex toffri diversi attivitajiet għal pubbliku in ġenerali. Ħajkonna diversi gruppi ta' reenactments minn perjodu medjevali sa dak tat-tieni gwerra dinjija. Ħajkonna żewġ qudiesiet, waħda fil-Kappella tan-Natività u l-oħra fil-Kappella ta' Sant'Anna fin-naħa ta' fuq tal-Forti li hija amministrata mill-Ordni ta' San Ġwan li ħad tkun ukoll aċċessibbli għall pubbliku dakinhar u fil-fatt il-pubbliku jista' wkoll jara ir-restawr li sar inaugurajnieh il-ġimgħa l-oħra ir-restawr tal-aħħar arblu navali li jinsab f'Malta li għandu l-fuq minn 110 snin. Din se sservi wkoll bħala okkażjoni biex wieħed iżur għall-aħħar darba l-esibizzjoni Behind Closed Doors li qed tittella fl-istess forti. Iddur madwar il-perjodu tal-flottarjali kif uża il-Forti Sant'Angelo u anke b'intervisti u rakkonti minn nies Maltin u barranin illi ħadmu ġewwa dan il-post sal-1979. Min kastell medjevali taħt il-ħakma tal-Kuruna ta' Sqallija, l-importanza militari ta' dan il-forti deret biċ-ċar fit-taqbidiet li seħħew matul is-sekli. Sakemm fl-1906 ġie mibdul fi fregata tal-ġebel jew aħjar bażi navali tal-flottarjali fil-Mediterran. Taħt it-tmexxija tal-Ammirraljat, il-Forti Sant'Angelo sar ċentru ta' attività kbira. Il-forti beda jservi bħala akkomodazzjoni temporanja għal baħrin uffiċjali barranin li kienu jinsabu Malta sakemm jintbagħtu x'imkien ieħor u kien jipprovdi servizzi varji lill-flotta Ingliża. Għaldaqstant saru diversi bidliet fil-forti sabiex jinħolqu l-ispazji meħtieġa għall-akkomodazzjoni tal-istess baħrin uffiċjali u għat-taqsimiet amministrattivi u tekniċi li kienu stazzjonati fih. Ma' żmien l-Imperu Britanniku ma baqax li kien u l-flotta rjali fil-Mediterran bdiet titnaqqar dejjem aktar. Dan wassal għal inċertezza fost il-Maltin minħabba tnaqqis fin-numru ta' ħaddiema ingaġġati mal-flotta rjali. Madankollu ir-rabta kbira li kellhom il-Maltin u l-Ingliżi mal-Forti Sant'Angelo waslet biex dan baqa' jservi bħala bażi tal-forzi Ingliżi sal-aħħar ġurnata ta' tluq tagħhom lura fil-31 ta' Marzu tal-1979.